Fis-summit tal-Kunsill Ewropew li huwa maqsum fuq jumej, is-27 mexxej Ewropew qablu fuq ir-relazzjonijiet tal-Unjoni Ewropea mar-Renju Unit. F'dan is-summit qed jieħu sehem ukoll il-Prim Ministru Robert Abela. Il-mexxejja Ewropej qablu li l-perjodu ta' tranzizzjoni jibqa' sal-aħħar ta' din is-sena, filwaqt li qablu wkoll li l-Unjoni Ewropea se jibqa' jkollha l-aħjar relazzjonijiet mar-Renju Unit kemm fix-xenarju ta' ftehim u anke jekk ma jkunx maqbul ftehim. Il-mexxejja Ewropej qablu sabiex in-negozjatur ewlieni għall-Brexit f'isem l-Unjoni Ewropea, Michel Barnier, ikompli bin-negozjati matul il-ġimgħat li ġejjin. Il-mexxejja Ewropej għamlu wkoll appell lill-Gvern Ingliż biex jagħmel l-almu tiegħu ħalli jintlaħaq ftehim. Fuq l-aġenda f'dan is-summit hemm ukoll it-tibdil fil-klima fejn mexxejja Ewropej qed jiddiskutu l-proposta tal-Kummissjoni Ewropea li sal-2050 il-kontinent Ewropew ikun ħieles mill-karbonju. Iżda dwar dan m'hemmx bil-bell mexxejja Ewropej, dan is-suġġett se jkun diskuss waqt iċ-ċena ta' filgħaxija. Il-Kanċellier Ġermaniż Angela Merkel trid li dan il-qbil isir sa Diċembru li ġej sakemm jispiċċaw is-sitt xhur tal-Presidenza Ġermaniża. Matul il-jum tal-ġimgħa il-mexxejja Ewropej mistennija jkomplu b'dan is-summit fejn se jiddiskutu r-relazzjonijiet tal-Unjoni Ewropea mal-kontinent Afrikan fejn se tkun diskussa l-immigrazzjoni. Intant waqt li l-mexxejja Ewropej kienu qed jiddiskutu l-aħħar żviluppi dwar Brexit, il-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen kellha titlaq il barra mis-summit hekk kif wieħed mill-ħaddiema tagħha ttestja fil-pożittiv għal COVID-19. Aktar kmieni qabel dan is-summit Ewropew, il-Prim Ministru Robert Abela pparteċipa f'laqgħa tal-Partit tas-Soċjalisti Ewropej fejn iddiskutaw l-aġenda ta' dan is-summit.